Fil-Qrendi tħejjiet tal-festa ta' Santa Marija kienu għaddejjin ġmielhom partikolarment mis-sezzjoni tal-lob tan-nar tas-Soċjetà Mużikali Santa Marija. Fl-għeli imnejn jittella n-nar tal-ajru iltqajna ma' Franki Mifsud illi ilu għal dawn l-aħħar 10 snin jgħin fit-tħejjija u l-ħruq tal-lob tan-nar illi spjega kif ir-riħ tal-aħħar jumejn għen xi ftit aktar wara jiem sħaħ ta' xemx u sħana qawwija. Il-bidu li bdejna u isfel kien letteralment jaħraq ħafna. Ziffa ta' xejn, irħisfel, sħana kienet qawwija, ma xorta minna kuraġġ, fima x-xogħol li tisir, grazzi għal volontiera, ovvjament dana xogħol ta' tim mhux ta' persuna waħda. Dal-jumej it-tempi favorina dar fuq u kien hawn daqsxejn ta' ziffa, għal grazzja tal-kontra tas-sena għaddiet xita m'għamlitx in-niex allura kont iktar komdi biex naħdmu iktar kif xtaqna. Waqt li Franki kien qed jipprepara s-sistema awtomatika ta' kif jinħaraq il-lob tan-nar, dilettanti oħra kienu qed jippreparaw f'imkejjen oħra biex il-ħadd fil-għaxija issir il-wirja tradizzjonali tal-lob tan-nar u wirja oħra minn fuq il-bejt tal-Gażin malli jispiċċa l-marċ. Imma hemm programm imħejji wkoll għal-lejliet Santa Marija hekk kif fid-9:30 jibda spettaklu tal-lob tan-nar sinkronizzat b'ftuħ u blalen kbar. U eżatt wara jitkompla l-ispettaklu tan-nar tal-art. Kif jispjega Mario Zerafa, wieħed mill-organizzaturi tas-serati. In-nies li jiġu jieħdu pjaċir żgur, jiġu fil-bypass ta' Qrendi huwa post wieħed ġifieri mhux ħodu jċallu minn fejn ħajraw nar tal-ajru mbagħad jibqgħu hemmhekk jieħdu pjaċir għall-lob tan-nar tal-art. Mbagħad l-ispettaklu jkompli għadha fil-Festa Santa Marija, Sentendi, fil-għodu, fl-ofsinhar nerġgħu darb'oħra mbagħad maħruġ tal-vara fis-7:30. Wirja kbira oħra tal-lob mortali tal-10, kaxxa infernali u nerġgħu nagħlqu bil-lejl mortali oħrajn tradizzjonali u kaxxa infernali wkoll kompjuterizzata. Is-sorpriżi qed nistennew minn għand it-tim tan-nar tal-art aħna. Is-sena l-oħra ħadna sorpriża billi jagħmlu u dis-sena kabru. Jiġifieri is-sena l-oħra wkoll kienet kbira, separa dis-sena x'inhu ġej.